هر صحفی فلورا لیلر دسامی دسا وشتی تستا تالیک پرپلس ام فشکل و ان چرت دوار دنتتا تا موفمنت لف مدة تتمنن سنة بدل كمل دربا اسمو سورتو و هدميتو فانبيانت اونيفرستاريو دايم مفتوح البدليت كولتورالي كبار لي عدا و ادوا دايم انهم بايزنا ممش دوبيو لي الاستوريا طويلة و ملونة تلعدا ما تستاش تنجابا 50 منوتي 50 فروس ستقريت يو ستامبي إما شكور نستاو نفتكرو فهوت من لكتر افينيمنتي اتفتايات و كواليتايات لي ما ماركاو الموفمنت بش ننهم anche exit motti da che il filtro continuità bene il bira hullum bene l'Lega Universitaria Cattolica Maltese o il Movimento Cattolico Studenti Universitari. L'ewwel president Giovanni Teuma iddeskriva bl-aktar mod liriku l-intenzjoni tiegħu u tal-grupp ta' żgħażagħ sħabu fosthom Michele Azzopardi l-ewwel segretarju meta mexxija minn Patri Daniel M. Callus storiku u filosofu medievalista msemmi taw il-bidu għal-Lega Kattolika fl-Università. Imqanqal mill-Emil Albini taż-żgħażagħ Messikani li għall-Kristu Sultan fed-dej tad-dinja xirdu demhom u ħallew ħajjithom, e kif riġna mill-awla manja tal-Università wara li smajna l-konferenza tal-għaref Patri Anton Tonna Barté fuq il-Martri tal-Messiku, ridna ningħaqdu nwaqfu l-azzjoni kattolika bejn l-istudenti. Il-professur Daniel M. Callus, illum assistent ekklesjastiku tal-Lega, kien dak li wieġeb għax-xewqa tagħna, qawwilna qalbna u waqqadna flimkien. L-istorja bikrija wara din il-konferenza hija waħda magħrufa, mfakkra u mħarsa bl-ikbar għozza. Fil-5 ta' April twaqqafet kummissjoni biex torganizza u twaqqaf il-Lega Universitarja Kattolika Malteze. L-ewwel statut jiġi approvat f'Diċembru. L-Arċisqof Monsenjur Mauro Caruana approva verbalment il-movement fl-14 ta' Jannar 1930. Umbagħad formalment it-tigrit ta' 19 ta' frar. L-ewwel kummitat kompost fil-bidu ta' Marzu tal-1930 għażel lil Santa Mastaquino bħala l-patrun tal-Lega li ġiet ukoll ikkonsagrata lil qalb ta' Ġesù. Il-Lega fehmet erba' għanijiet prinċipali li kellhom jiddefinixxu l-opera tagħha għad-deċenji ta' wara. Li tgħin fil-formazzjoni reliġjuża u morali tal-istudenti. Li tipprovdi l-istudenti b'tagħlim xira dwar it-tagħlim Kattoliku meħtieġ minnhom fil-ħajja tagħhom fl-qosma intellettwali professjonali. Li ġġib il qudiem l-interess spiritwali u morali tal-istudenti fl-isfera tal-ħajja universitarja. Li tgħinu tħeġġeġ l-istudenti li jgħadu dmirhom bħala xhieda tal-Evanġilju ta' Kristu kemm ġewwa kif ukoll barra mill-università. L-oriġini, il-prinċipji ewlenin u l-ħidma ta' dan l-ewwel nukleu tal-azzjoni Kattolika f'Malta mill-ewwel jagħtu hi l-importanti ta' kemm l-iżviluppi inizjali tal-Lega kien jirrifletti l-kuntest kulturali reliġjuż Malti qabel il-Konċilju Vatikan it-Tieni fl-ewwel nofs tas-seklu 20. Biss il-moviment beda jieħu bixra ġdida wara t-tieni gwerra dinija. Mhux biss beda l-ismu mit-Taljan l-Ingliż. Mill-Lega għal University Students Catholic Guild fl-1949. Imma wissa ħafna wkoll ħidmitu kemm ġewwa kif ukoll barra mill-università. Il-Catholic Guild ħadem bla jeda biex jipprovdi servizzi reliġjużi f'università mingħajr ċeplin u kappella. B'eżerċizzi tar-randan, prayer groups, irtiri u Christian community livings fost oħrajn. Seminars u workshops ta' formazzjoni fuq temi soċjali kurrenti, kif ukoll fundraising u ħidma ta' volontarjat f'Malta u barra minn Malta. Il-USCG fehmet ukoll il-valur tal-kuntatt internazzjonali ma' studenti kattoliċi barranin. L-affiljazzjoni mal-Pax Romana, il-Movement Internazzjonali ta' Studenti Kattoliċi, li ma' għada għad-għada fiħdan l-MKSU tal-lum. Fil-29 ta' Mejju 1967, il-USCG ġiet approvata mis-Senat bħall-Organizzazzjoni Studenteska Universitarja. 38 sena mit-twaqqif tal-Lega, u ftit snin wara reġgħet bidlet isimha fl-1974 għall-University Students Catholic Movement. Matul is-snin, il-movement dejjem baqa' karatterizzat minn attivitajiet strettament reliġjużi, minn impenn soċjali qawwi u appostolat intellettwali. Dwar dan tal-aħħar, bħala studenti universitari, il-movement dejjem ara fil-bżonn ta' riflessjoni intellettwali nisranija fuq temi differenti li jorotu direttament il-reliġjon nisrani u l-fibras morali tas-soċjetà Maltija. F'dan ir-rigward, wieħed ma jistax ma jsemmix il-pubblikazzjoni bilingwali riċerka,
mibdija fl-1975 Vincent de Gaetano bħala l-ewwel editur li baqgħet tiġi ppubblikata b'xi waqfa kultant għal diversi snin. Tajjeb infakru wkoll li rwol attiv li l-movement dejjem kellu mhux biss fl-università imma fis-soċjetà Maltija permezz ta' press releases fil-gazzetti lokali fuq diversi kwistjonijiet jaħarqu. Insemmu aħna biss id-dibattitu fuq il-bżonn tat-tarif reduċus bħala kriterju akademiku biex titħol l-università. Il-movement bħalissem tal-lum, Movement Kattoliku Studenti Universitari, fl-1987, meta reġa' l-biddel ismu għat-tielet darba. Il-movement biddel ukoll il-prioritajiet tiegħu biex ikun iktar rilevanti għall-bniedem tal-lum. Infetaħ aktar lejn l-istudenti f'realtà kulturali iktar miftuħa u sekurari. Indirizza speċjalment l-istudenti universitari ta' għadiet reliġjużi differenti. Unqata kemm xejn mill-wirt strettament reliġjuż ta' żożitu. Għalhekk, l-erbanijiet bażilari li servew u għadhom iservu ta' gwida l-kumitati aktar reċenti huma li tippromuovi l-valuri nsara u tagħti servizz nisrani lill-istudenti kollha. Li tgħin biex taqgħet lill-istudenti ta' għadiet reliġjużi differenti flimkien bħala knisja waħda u tkun xhieda ta' Kristu ħaj. Li tkun gruppa l-Kattoliċi li mhumiex involuti f'organizzazzjonijiet oħra u li tippromuovi l-valuri tal-fidi, il-ġustizzja u l-paċi. U f'dawl dawn il-valuri li jinftehmu ħafna mill-attivitajiet li twettqu dawn l-aħħar snin. Fosthom, l-attività annwali favur il-paċi mibdija minn sinilu bil-famuża Three Legged Race fil-kwadrengiet tal-Università u mkomplija sal-ġurnata tal-lum. Hekk ukoll Crossroads hija sagra speċjali organizzata mill-għadiet reliġjużi differenti preżenti fil-campus taħt id-direzzjoni tal-MKSU biex tqanna l-riflessjoni fi żmien ir-randan. Il-movement għadu ħaj verżatili kumpenjat fuq livelli differenti li karatterizzaw l-missjoni tagħha matul is-snin, b'attivitajiet soċjali ma' tfal ta' rifuġjati, il-promozzjoni ta' valuri kristjani b'metodi innovattivi, kif ukoll pubblikazzjoni fuq dialogu perenni bejn il-fidi u l-kultura fost l-oħrajn. Minkejja tan differenzi u bidliet li kważi kważi ħalluk dubjuż jekk jgħidx titkellem fuq l-istess saħda jew le, ma nistgħux ma nosservawx fil-fażijiet kollha ħjut mhux maqtuata kontinuità bħal valuri nsara, impenn soċjali u riflessjoni profetika li juru kemm iktar ma nbidel il-movement baqa' l-istess. Hija din il-fedeltà lejn il-ħeġġa u l-viżjoni ta' dawk iż-żgħażagħ madwar Daniel Kallus. Imma wkoll lejn il-bniedem tal-lum bl-isfidi u l-aspirazzjonijiet tiegħu li tassigura l-awtentiċità u r-relevanza tiegħu fis-snin li ġejjin.